Lealtà sħiħa lejn l-elettorat, lealtà lejn il-Partit Nazzjonalista, tim ta' deputati maquta wara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Jiena l-kampanja tiegħi kienet dejjem ibbażata fuq kolleġjalità, fuq ħbiberija mal-kandidati l-oħrajn li nwasslu messaġġ pożittiv hemm barra. Jiena persuna illi dak li ngħid inwettqu. Jiena ma ngħidx biss l-affarijiet fl-arja u mbagħad meta niġi biex nagħmilhom naħrab jew mmur x'imkien ieħor. U għal daqshekk kienet din id-deċiżjoni tiegħi illi nuża propju l-mekkaniżmu tan-nisa biex jifhmuna n-nies u ma nużax posti fil-kampanja. Tqarret il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Janice Katkuti meta kienet qed tispjega għalfejn għażlet li ma titfax isimha għall-elezzjoni każwali tal-Partit Nazzjonalista li se ssir it-tlieta li ġej. Jiena dejjem emment f'dan il-partit, jiena min isegwini fil-karriera politika tiegħi, jiena dejjem għażilt l-aħjar ġid għall-Partit Nazzjonalista. Kon dejjem konsistenti ma' dak li għadt u ħanibqa'. Jiena n-nies jivvotaw li okej forsi jagħtu preferenza lili għax bħala persuna li forsi iltaqgħu miegħi u ħadu grazzja miegħi u jemmnu f'dak li nista' nagħti, però fil-verità jivvotaw li biss għax noħroġ fuq it-ticket tal-Partit Nazzjonalista. Mela jiena kull deċiżjoni li nieħu l-ewwel qabel kollox il-Partit Nazzjonalista x'se jieħu minn dan kollu. U jiena fortunatament ukoll u ngħid grazzi nerġa' lin-nies li din isegwuna, kont l-iktar mara li ġibt voti ukoll min-nisa kollha. U għaldaqstant qiegħda l-ewwel fil-lista tan-nisa li ħajkunu jistgħu jidħlu propju minn dan il-mekkaniżmu. Mela jiena għax se nagħżel nidħol bil-by election u fit-tielet distrett ikollna żewġ deputati, jew jiena nagħżel li nidħol mill-ewwel post tan-nisa u dak il-post li jiena nista' nieħu jieħdu xi ħadd mill-kollegi tiegħi mill-kandidati l-oħra u għall-ewwel darba f'ħafna snin inkunu tlieta deputati. Din id-deċiżjoni ta' Janice Katkuti se twassal biex fl-elezzjoni każwali ta' tlieta fuq it-tielet distrett titla' persuna oħra, filwaqt li Katkuti titla' xorta iżda bil-mekkaniżmu tal-ġeneru għalhekk ir-rappreżentanza tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament mit-tielet distrett wara ħafna snin tkun ta' iktar minn persuna waħda b'total ta' 3 deputati. Jiena rrid nagħżel l-aħjar deċiżjoni għal dan id-distrett. Jiena l-kull min ivvutali mit-tielet distrett irid intih it-tifsira li l-vot tiegħu ħajkun tella lili u ħajkun tella wkoll bniedem ieħor. Jiġifieri jiena kull vot illi ġibt ħajkunu qegħdin jissarfu f'żewġ deputati. Kien Kutajjer, Net News.